ġifieri draw. Qabel konna nitilfu. 10 snin ilu tlifna 3-2, 5 snin ilu tlifna 4-2, din id-darba ġibna draw. Hekk jaħsibha Simon Busuttil dwar ir-riżultat elettorali li kiseb il-Partit Nazzjonalista fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. Iżda għandhom ħsibijiet differenti l-partitarji nazzjonalisti li fl-aħħar ġimgħat esprimew id-diżappunt tagħhom għal dan ir-riżultat fuq il-midja tal-partit. Partitarji li fuq kollox appellaw lil partit biex jintebaħ bil-bidliet li għaddejjin madwaru. Il-soċjetà Maltija qed tinbidel. Spikkaw il-kummenti dwar l-attitudni negattiva tal-Partit Nazzjonalista. Waħda mir-raġunijiet ewlenin li waslu għar-riżultat skont semmija tal-Midja Nazzjonalista. Ma tistax inti toqgħod kollox negattiv timxi kollox il-bniedem jagħmel xi ħaġa tajba. Jista' jagħti il-każ li ġibna dan ir-riżultat diżastrus minħabba il-fatt li qed inkunu wis negattivi saqsi dan is-semmieħ din tismagħha minn ħafna nies. Minkejja li f'diversi okkażjonijiet Simon Busuttil qal li l-Partit Nazzjonalista huwa partit mibdul u buċuħ ġodda, hemm min jaħsibha differenti. Biex ngħaddi messaġġ il-partit biex ex-ministri li għamlu sara wkoll iwarbu nagħmlu wkoll uċuħ ġodda. Imbagħad semmieħ jgħidilna hawnhekk il-Partit Nazzjonalista ma jridx jitgħallem minn żbalji illi għamel fil-passat. Jekk mhux se nneħħu jgħidilna l-uċuħ l-antiki jgħidilna u njoraw dak li qed jgħidu n-nies ħanibqgħu kif konna jgħidilna dan is-semmieħ ma nistax nimmaġin nerġa' anke nara l-uċuħ il-qodma fil-Partit Nazzjonalista. Hemm bżonn ta' aktar uċuħ ġodda fil-partit jgħidilna x'fejn in-nies qed tara l-istess uċuħ tiftakar fl-iżbalji illi saru u anke fit-tmexxija li kienet pjuttost arroganti.